Matul il-ġurnata tal-ġimgħa tkomplew it-tħejjiet tal-Listrina. Dan hekk kif fil-head office tal-Bank of Valletta f'Santa Venera bdew il-proċess tal-att tal-muniti li nġabru mill-kampanja tal-Piggy Bank. Il-proċess qed isir minn diversi volontira tal-Listrina kif ukoll minn ħaddiema tal-BOV li qegħdin jgħoddu l-eluf ta' muniti li nġabru. Dawn inġabru kollha minn skejjer primarji u sekondarji Maltin u Għawċin. Preżenti kien hemm ir-raġel tal-President ta' Malta Edgar Preka li assista l dan il-proċess fil-waqt li faħħar ix-xogħol li qed isir. NetNews kellem miegħu fejn qalilna dwar il-preparazzjonijiet li qed isiru għall-għada tal-miliet. Il-BOV Piggy Bank Campaign ma konx noqgħod inkellmu fuq il-mart tal-kanċerin ta' tfal żgħar, iżda kont inkellmu fuq juru solidarjetà bejniethom, jevitaw il-bullying biex jiklu ħelti ħalli kif se jkun evitaw mart, jaħsbu f'minn waqas xhur tiegħek minnhom. U esperjenza mill-isba. Wara l-proċess tal-att tal-muniti, Edgar Preka preżenta ktieb ta' tissir mill-qalb lill-BOV, ktieb li liħ kollu sejjar Community Chest Fund. NetNews kellem ukoll mal-uffiċjal kap eżekuttiv tal-BOV, Mario Mallija, dwar l-Istrina. Aħna bħala Bank of Valletta, bħala Bank Malti, aħna ngħidu aħna l-Bank Malti per eċċellenza. Aħna nħossnu obbligati li neħdu sehem f'kampanji bħal l-Istrina, li hija kampanja ta' solidarjetà mal-poplu Malti, mas-soċjetà Maltija, ma' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna, aħna ħossun obbligati u ta' pjaċir tagħna li aħna nkunu involuti f'inizjattivi bħal dawn. Edgar Preka għadda messaġġ biex tingħata għajnuna lil Malta Community Chest Fund hekk kif hemm bżonn eluf ta' euro għal dawk li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. L-ispejs huma tremendi, is-sena oħra faraħna ġbarna 6 miljuni kienet rekord u infaqna din is-sena 7 miljun nofs, qiegħdin miljun nofs minn taħt. Għas-sena li ġejja għatin xupaw li għanna bżon 9 miljoni biex ċejta, meta jintattum fuq ma' kważi 300.000 euro fi xaf u kimoterapija speċjalizzata biex ċejta, apparti nejnu nies li huma fil-bżonn nejnu bil-vouchers, fis-safar, minn tella minn il-ħalġima u jispiċċa jagħmilek sena. U dan kollu sarmu bil-qalb kbira tal-Maltin. Is-samma finali miġbura minn din il-kampanja se tkun qed tiġi ppreżentata lill-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preka fis-26 ta' Diċembru.